Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ikkonferma li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għallu biex ma jitlaqx. Dan wara li sar magħruf li De Marco ma ħallas 34,000 euro għal xogħol li sarlu fid-dar privata tiegħu fis-sena 2011 mill-kumpaniji ta' Pierre Sledden. Kien biss xħin isem Pierre Sledden tfaċċa fil-Panama Papers li De Marco ħallas għal dan ix-xogħol. De Marco konferma dan waqt intervista li saret fuq il-programm Xarabank tal-ġimgħa filgħaxija. Simon Busuttil għalli Mario assolutament għarifettillek, di mhix problema. Dan anke jekk kien hemm diversi esponenti fih dan il-Partit Nazzjonalista u lenin fosthom l-awtur tar-rapport tat-telfa tal-istess partit Simon Merċieqa li qal li Busuttil kellu jitfa' lil De Marco l-barra. Din l-intervista ħallit diversi mistoqsijiet mhux imwieġba dan għaliex meta mitlub jgħid xi prova għandu li hu kien jitlob il-kontijiet lil Pierre Sledden tul l-aħħar 6 snin, De Marco tenna li rridu noqogħdu biss fuq il-kelma tiegħu u ta' martu. Ara saqsitu Pierre, jekk ma jimpurtax issa tina il-kont jew għajdilna x'għandna nħallsuk on account tax-xogħol li inti qed tagħmel. Għandkom provi li tlabtuhom dal-invoices nistgħu il-kelma tiegħi, il-kelma tal-mara, li aħna tlabnieh on a regular basis. Minkejja li din l-intervista kienet meqjusa bħala waħda faċli b'diversi mistoqsijiet repetittivi mill-preżentatur, madankollu jirriżulta li De Marco xorta ma kkonvinċix dwar dan l-iskandlu. Għan ieħor tal-intervista kien li De Marco jinġabar xi ftit wara l-programm Dis-Sett tal-Erba'.